L-Aġenzija tal-Klassifikazzjoni tal-Kreditu DBRS konfermat ir-rating ta' Malta f'livell A u qalet li l-indikazzjoni tal-ġijini huma stabbli. Fost oħrajn l-Aġenzija notatit tkabir kabir ekonomiku, iż-żieda fl-impjiegi fit-turiżmu u rata għolja ta' tifdil. Il-notatu koll li l-għada finanzjarja et-tjib tant li d-dikjarat li d dejn publiku i għatjon Fil-fat l-Aġenzija t wkoll li koll il jinsab fit-triq it-tajba biex il miri miriti deficit għal-din il-sena. Fil-waqt li nnotati notati tkabbir ekonomiku, l-Aġenzija għalet li d-dan itkabbir mistenni jirġa jkun wihet robust din il-sena u koll. Fost l-osma li jwaslu għal-dan ta' missuqta xol, it turizmu u id-domanda domestika. L-Malta ma u kol kienet fuq l-agenda tal-Aġenzija. E kif intqal li ristrutturar li qed isir huwa essenzjali biex tonqos id-dipendenza fuq il-finanzi pubbliċi. Fil-waqt li l-bini tal-impjant tal-gas de mara se ir-riski marbuta ma' xokkijiet fil-prezz ta' żejt. Saret ukoll referenza għal oqsma ta' sfida bħas settur tas-saħħa u l-pensjonijiet. Bil-Ministeru tal-Finanzi li nuqqasijiet li semmew mistennija jkunu indirizzati. Il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna jirrimarka li l-inizjattivi tal-gvern edini nħallu l-frott.